L-Ajruport Internazzjonali ta' Vienna qal li m'għandu ebda ħsieb li bih is-sem tiegħu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Għalkemm fil-passat kien hemm xi diskussjonijiet ma' msieħba potenzjali dwar bidla fl-idejn ta' tmexxija tal-ajruport f'Malta. L-Ajruport ta' Vienna ddeċieda li ma jbieħx l-isma tiegħu, xi ħaġa li kienet ikkomunikata wkoll il-Gvern Malti. Waħda mir-raġunijiet li inkoraġġiet li tmexxija tal-Ajruport ta' Vienna biex tibqa' involuta fit-tmexxija tal-Ajruport f'Malta huma r-riżultati pożittivi li nkisbu mill-MIA is-sena li għaddiet. L-erba' sar magħruf li matul l-2014 l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kiseb riżultati rekord. Dan mhux biss f'dawk li huma numri ta' passiġġieri li għaddew mill-Ajruport ta' Malta, iżda wkoll mill-aspett finanzjarju. Dan meta s-sena li għaddiet l-ajruport għamel qlieħ ta' 16 miljun u 800,000 euro, żieda fil-profitt ta' 15% kull xahar. L-ajruport ħallas iktar minn 12 miljun euro f'taxxi.